Jitkellem Alfred Baldacchino, l-persuna li spiċċa fil-mira tal-Ministru George Policino u insultat tal-li fil-kampanja elettorali ta' qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet qasam il-ħsibijiet tiegħu mal-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Alfred Sant. Jiena sinċerament kont maħsud għaliex ma kontx qed nistenna reazzjoni bħal din wara issa li viċin 3 snin illi irtirajt mill-pożizzjoni li kelli fil-MEPA fid-Direttorat tal-Ambjent. George Policino ġustifika t-tajr tiegħu bil-qal li meta Alfred Baldacchino kien uffiċjali tal-MEPA kien kontra x-xogħlijiet fil-buskett u meta rtira iltaqa' fuq il-post mal-Alfred Sant u qasam miegħu l-ħsibijiet tiegħu. Alfred Baldacchino li jgawdi rispett kbir fil-qasam tal-biodiversità minn dejjem kien xettiku dwar il-mod kif George Policino mexxa l-proġett tal-buskett. Meta kien għadu responsabbli mill-buskett Baldacchino kien ressaq diversi suġġerimenti, kritika kostruttiva u pariri lill-Ministru fuq kif għandu jsir ix-xogħol fuq il-buskett. Iżda ftit jiem wara kien informat li l-buskett mhux se jibqa' taħt ir-responsabilità tiegħu. Alfred Baldacchino wara li rtira mis-servizz pubbliku kien għamel żjara informattiva mal-kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien fuq talba tal-istess Alfred Sant. Din iż-żjara waslet biex sentej wara il-Ministru jgħajjar lil Baldacchino ġa kbin. Jiena nista' ngħid apertament mingħajr ma tniġġis kuxjenza li l-Ministru Policino qatt ma rid jisma' pariri minn għandi u dejjem irrifjuta li jismagħhom. U ma nafx kif jista' jgħid illi l-parir li tajtu meta njurhom huma differenti mill-parir li tajt il-Dr. Sant meta l-Dr. Sant ma tajtu l-ebda parir. Alfred Baldacchino għandu karriera twila fiċ-ċivil u serva taħt minn ministri differenti. Jiddispjaċini ngħid li fil-interventi li kelli mal-ministri preċedenti qatt ma kelli dan l-atteġġament negattiv. Nitkellmu kien hemm momenti fejn ma naqblux, ovvjament għal ħares kulħadd jaqbel għax kieku ma jkunx hemm proċess biex id-deċiżjoni tittieħed b'mod san, tkellimna, naqbelna, imma dal-atteġġament fejn Ministru pubblikament quddiem il-fuq mill-ħams irruħ jgħidlek ġagbin wara illi jili 3 snin nieqes mis-servizz u wara illi taħt 7 snin taħtu ma kellimna qatt. Alfred Baldacchino mill-ġdid stiden lill-Ministru biex jekk irid flimkien mal-mezzi tax-xandir jieħdu jdur il-buskett biex jara fil-potenzjal tal-buskett u jara bajnejh ħsara li saret u għada qed issir f'dan is-sit Natura 2000 tal-Unjoni Ewropea.